Id-deputat nazzjonalista u kontestant tal-kap tal-partit Sodisfatt qal li hu sodisfatt li Simon Busuttil iddeċieda li jżomm is-siġġu parlamentari tiegħu. Apprezzajt u ħadd il-qalb sodisfazzjon id-deċiżjoni ta' Simon Busuttil li jibqa' fil-grupp parlamentari għaliex Simon Busuttil għandu esperjenza enormi, għandu kontribut importanti xjati lill-grupp parlamentari. Sajt għalhekk ftit tal-jiem wara li Mario Gallia, deputat ieħor tal-Partit Nazzjonalista, qal li Busuttil għandu jirriżenja mal-ħatra ta' kap ġdid. Intant meta mistoqsi jekk jaqbilx li Daphne Caruana Galizia kienet waħda mir-raġunijiet tat-telfa tal-Partit Nazzjonalista kif qal Frank Portelli, Sodisfatt qal li se jiddiskuti raġunijiet mal-attivisti tal-partit la jkun kap. Naħseb kien hemm numru ta' raġunijiet illi wara li nsir kap tal-partit jiena mal-grassroots tal-partit, mal-kumitati sezzjonali nagħmel sezzjonijiet apposta biex ikunu jgħiduli huma x'jaħsbu li kienu x'iħossu li kienu r-raġunijiet tat-telfa. Iżda mafuż biex jgħid jekk Caruana Galizia hix waħda mir-raġunijiet minflok waħħal fil-gvern. Żgur li waħda mir-raġunijiet kbar tat-telfa kienet ukoll il-mod illegali, abbużiv, diskriminat kif uża l-power of incumbency il-poter il-gvern. Intalab jikkummenta wkoll dwar il-koalizzjoni mal-Partit Demokratiku ta' Marlin Farrugia u jekk jikkonfermax dak li qal Mario Gallia li din ħadima waħdu Simon Busuttil ikkonferma. Il-kap tal-partit ta' direzzjoni biex issir din il-koalizzjoni. Illum il-koalizzjoni qiegħda hemm.